Minħabba daqs ta' Malta pajjiżna irid jadotta preparamenti partikolari sabiex jiġġieled il-coronavirus. Il-Gvern irid ikun ċar u jwieġeb għal kull domanda u dubji illi jeżistu. Qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija meta tlieta filgħaxija fil-Parlament ġi diskussa il-kriżi tal-COVID-19. Fid-dawl ta' sitwazzjoni li d-dinja inkluż pajjiżna jinsab fiha, il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja l-professjonisti fis-settur mediku kif ukoll dawk tal-forzi tal-ordni li għaddejjin b'ħidma sfiqa sabiex jissalvagwardaw saħħet iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Adrian Delija saħaq illi il-Partit Nazzjonalista lest jgħin f'dak kollu illi hemm bżonn f'dan ix-xenarju. Jiena nixtieq nirringrazzja wkoll il-professjonisti kollha illi jaħdmu fis-settur u l-ħaddiema kollha illi ċert illi qed jagħtu iktar mill-100% tagħhom biex flimkien inkunu kapaċi nelbu din l-isfida. Anka min-naħa tal-Oppożizzjoni dak kollu li nistgħu nagħmlu aħna anka bil-mezzi tagħna, anka bil-komunikattiva tagħna ħalli naċċertaw illi l-poplu tagħna ikollu l-informazzjoni kollha illi għandu bżonn ikollu f'kull mument. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija staqsa x'qed nagħmlu bħala pajjiż bħala preparamenti jekk tibda tinfirex l-epidemija tal-coronavirus u qal li wieħed għandu jikkunsidra daqs ġeografiku ta' pajjiżna għal daqstant l-affollament li għandna fil-Gżejjer Maltin. Adrian Delija insista li l-preparamenti tagħna jridu jkunu ferm differenti minn dawk tal-pajjiżi ġirien tagħna, iżda enfasizza li f'din is-sitwazzjoni rridu nevitaw il-paniku u nedukaw lill-poplu. Għax iktar ma nedukaw u ninformaw in-nies inqas nagħtu lok għal paniku u allarm fis-setturi differenti tas-soċjetà, u ċoe tfal, skejjel, nies fuq il-post tax-xogħol, nies illi jibqgħu id-dar u l-anzjani tagħna. Fil-waqt li Adrian Delija sostna li jinsab diżappuntat kif għal darb'oħra l-Prim Ministru Robert Abela falla milli jindirizza l-Parlament dwar il-kwistjoni tal-coronavirus. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega li sissa f'Malta kellna biss każijiet ta' tixrid ta' coronavirus illi ġie minn barra u sissa ma kellna l-ebda tixrid tal-mikrobu fil-komunità. Wasaħa illi ġala darba sitwazzjoni tiggrava f'dak l-istadju ikunu qed jittieħdu passi ulterjuri fosthom dwar it-trasport pubbliku rati Maltin kif ukoll fl-iskejjel. Rigward l-iskejjel, Chris Fearn insista li l-ġenituri huma mitluba sabiex iżommu d-dar l-tfal li kienu fil-pajjiżi affettwati mill-COVID-19 inkluż sqallija. Il-ġenituri huma mitluba jżommu lil uliedhom fi kwarantina ta' 15-il jum. Mistoqsi dwar ir-restrizzjoni ta' attivitajiet tal-massa, il-Ministru Chris Fearn ma tkellimx dwar x'ser jiġri fil-festi reliġjużi ta' barra, iżda insista li l-isport lokali, inkluż il-futbol Malti, m'għandux għalfejn jitwaqqaf għax l-attendenza tkun minima u jekk l-ammont ta' spettaturi jkun antiċipati li ser ikun wieħed qawwi ma jinbigħux aktar minn 2000 biljett. Jiena informat il-lob tal-futbol l-attendenza tkun ta' xi 1200-1500 sakemm ma jkunx hemm xi decider u jkun hemm aktar. F'dak il-każ min jkun qiegħed ibih il-biljetti jaf kemm bih biljetti għax joħorġu mill-magna u l-istruzzjonijiet ikunu illi meta jaslu fl-2000 jifqu. Dik faċli. Chris Fearn spjega wkoll li l-mikrobu tal-coronavirus jgħix barra mill-ġisem għal ġurnata l-aktar jumejn u appella lin-nies sabiex ma jisirqux sanitizers mill-isptarijiet wara illi saru xi rapporti. Finalment huwa allega li l-Gvern Taljan it-tnejn filgħaxija ma kienx blokka l-vjaġġar minn u lejn Malta permezz tal-lockdown, mentri fil-verità il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Giuseppe Conte b'mod ċar saħaq illi l-vjaġġar barra mill-Italja kellu jsir biss għal bżonn, fatt illi igiddeb dak illi qal id-deputat Prim Ministru.